Meta kien qed jitkellem waqt business breakfast tal-Partit Nazzjonalista l-Prim Ministru Laurence Gonzi semma kif kien gvern imexxi minnu li naqqas l-istipendju tal-istudenti illi kienu qegħdin jistudjaw għall-infermiera. Fakkar kif fl-2005 kien hemm xi ħadd li qallu li f'pajjiżna għandna biżżejjed infermiera u għalhekk kien naqqas l-istipendju għal numru ta' studenti fosthom fil-kors tal-infermiera. Il-Prim Ministru sqal li riżultat ta' hekk in-numru ta' studenti għall-infermiera naqas bil-konsegwenzi li dan iġib miegħu. Meta darba lili xi ħadd kien nipperswadini, kont diġà Prim Ministru, xi ħadd tipperswadini li kellna biżejjed nurses. U fuq dik id-deċiżjoni ċaqlaqna l-istipendju aħna u baxxejnieh. Intant wara li ftit ta' snin ilu l-Ministru Austin Gatt kien ftaħar illi kien lestila bil-flus dwar kemm se jalqu fabbriki f'pajjiżna, Laurence Gonzi issa qal li l-manifattura hija importanti għal pajjiżna. Fl-istess business breakfast, Laurence Gonzi ddikjara li s-soluzzjoni tal-problemi kollha tal-enerġija huwa l-interconnector Masqalija. L-interconnector biss huwa il-soluzzjoni. U dan wara li l-gvern tiegħu kif nefaq qrib il-200 miljun euro fuq il-power station ġdida tal-BWSC il titħaddem bl-iktar żejt li jinġġess.